Din il-ġimgħa se sseħħ il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista li se tkun ikkaratterizzata mill-elezzjonijiet il-ġimgħa u s-sibt għal ħatra tal-ogħla karigi fl-amministrazzjoni. Waqt li tefgħu in-nomina tagħhom il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ, Dr. Ian Burch, għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u l-Europarlamentari Dr. Alexa Ġussaliba għal pożizzjoni ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit, ġew aċċettati l-ismijiet ta' Norma Saliba u Alex Xiberras għal pożizzjoni ta' President, Louis Gatt għal Viċi President, Jorvin Buġejja u John Grech għal Segretarju Internazzjonali u William Lewis għal pożizzjoni ta' Segretarju Organizzattiv. Minn dawn, l-uniċi li mhux se jaraw elezzjoni huma fil-kariga ta' Viċi President u dik ta' Segretarju Organizzattiv, waqt li dawk ta' deputati mexxejja xorta ssir elezzjoni anke jekk m'hemmx kontestazzjoni multipla. Fl-istess ħin, issir l-elezzjoni għal ħatra ta' 12 membru ordinarju tal-Eżekuttiv minn fost 37 nomina li ġew approvati. Waqt li s-sibt li għadda saret elezzjoni bikrija fejn nivvotaw 10% tad-delegati, l-elezzjonijiet jissoktaw il-ġimgħa fil-għaxija u s-sibt filgħodu. Wara jsir l-att tal-voti biex jiġu konfermati l-ħatriet il-ġodda fl-istrutturi tal-Partit Laburista. Tkellimna mal-President attwali tal-Partit Laburista, Dr. Ramon Attard, li spjegat ma' One News x'se jkun qed jiġri fl-eluq tal-Konferenza Ġenerali ta' nhar il-Ħadd li ġej. Imbagħad il-Ħadd l-eluq tal-Konferenza Ġenerali fejn hemmhekk ikollok l-Administration il-ġdida konfermata, ikollok ukoll l-Eżekuttiv, 12 membru tal-Eżekuttiv Nazzjonali eletti, imma ovvjament l-istennija hija għad-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela li hemmhekk allura mbagħad wieħed jistenna l-viżjoni tal-mexxej wara li issa l-elezzjonijiet interni ikunu lesti. Sa dan it-tant mill-lejla, One beda jxandar il-programm speċjali mis-6:15 sa 7:15 ta' filgħaxija bi preżentazzjoni ta' Claudia Kuxkieri b'analiżi fuq dawn l-elezzjonijiet fih dan il-Partit Laburista. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali jintlaħaq fl-eluq tagħha l-ħadd filgħodu li ġej fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela.